Waqt il-programm Affarijiet Tagħna at the Dome f'San Ġwan, id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech tkellem dwar il-mod responsabbli illi mexa bih il-Partit Laburista. U aħna bil-proposti li qed nagħtu anke waħda minnhom hija fejn għandek waħda mill-punti kritiċi li hemm li hija l-Ena Malta li magħha kważi għandek biljun dejn li qed jagħmel tajjeb għandek del garanzija u li tista' teffettwa b'mod gravi is-sitwazzjoni kollha aħna qed nippruvaw nindirizzaw. Lewis Grech qal li l-pożizzjoni li ħal gvern dwar ir-rapport ta' Standard & Poor's hija irresponsabbli u assurda. Il-pożizzjoni tal-Gvern Nazzjonalista kienet waħda li hija inkwetanti, hija wkoll irresponsabbli u hija assurda. Id-deputat mexxej Laburista fakkar li r-responsabbiltà li għaddi l-budget hija tal-gvern u mhux tal-oppożizzjoni. Madankollu qal li l-oppożizzjoni kienet responsabbli meta qalet li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja iżomm il-qafas tal-budget. Hija irresponsabbli min-naħa tal-Gvern Nazzjonalista li ħalla sitwazzjoni tasal fiex tasal. Qatt ma missa waslet f'dak il-punt. Il-fatt li ma kellux il-kapaċità, l-inkompetenza li kontrolla anke l-membri tiegħu stess, irid illi mhix sempliċement inkompetenza fl-affarijiet fejn għandhom x'jaqsmu l-finanzu u l-ekonomija, it-twissija ħarxa li tagħtu Standard & Poor's, però il-problema mbagħad hija żjed minn hekk. Lewis Grech jisħaq li l-Partit Laburista minn dejjem kien għas-servizz taċ-ċittadini. Wieħed injora kompletament id-dejn tal-pajjiż li wasal għal 75% tal-prodott gross domestiku tal-pajjiż li huwa veru serju. Semma wkoll ir-rapport ta' Standard & Poor's illi hija problema wkoll id-dejn li hemm fil-privat. Semma wkoll il-garanzija li qed jagħti l-gvern li huma ammonti kbar li f'dawn finalment semma wkoll ir-rata baxxa tan-nisa jaħdmu. Id-deficit li kull darba ta' parsa aħna għandna deficit tant il-mira tkun tant u ħafna drabi naqbżuh. Id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech tem jgħid li waqt li l-Gvern Nazzjonalista tilef il-kredibilità, il-Partit Laburista se jġib iċ-ċertezza fil-pajjiż u se jkun onest maċ-ċittadini. Jekk irridu soċjetà aħjar, jekk irridu soċjetà li tkun iktar matura, kemm fid-demokrazija tagħha, kemm fl-ekonomija tagħha, kemm fil-trasparenza tagħha, kemm fil-kontabilità tagħha, kemm fil-valuri tagħha, kif aħna nħarsu lejn ħadd ieħor. Nemmen li l-Partit Laburista qiegħed f'pożizzjoni qiegħed il-mument preċiż li jista' jagħti veru l-qabża tal-kwalità li naħseb li kulħadd jixtieq.